Nsemmilkom naqkom għal ħabarijiet sport TV għal lejla fejn bil-futbol lokali kif Birkirkara Kara illum ħabru uffiċjalment li l-coach tagħhom li sejhu post Paul Zamit se jkun il-Taljan Giovanni Tedesco. detali fl-ewwel servizz se il-coach għalli minn Palermo Giovanni Tedesco li se jkun bħala coach li t-tim ta' Berkikara sentej li ġejn Tedesco kienet jissemma li sejna jnaqat ma' Berkikara ħafna zminilu zda berkikara għadu l-ura mill-li jikkonfermaw li huma ma kienu dimni jibdew diskussjoniet mal l-coach ex-player fi s-serja italja brispetto li lejn Paul Zamit li b-mod parallel kienet imexxi li t-tim għal fina li ta' truf li eventualment intrebħet minn Berkekara. Berkikara nħallu ma' erba t meta tankin fadallu sena fuq il-kontrat. l Ija prezident Ġdita ta' konferma ma' TVM Sport li Tedesko li li saġun li għadda kien koċta Floriana se sal Malta t biex jiffinalizza u jiffirma l-kontrat tijaw li se jorbtu ma' l-Stripes sa' mejju ta' s-sena 2017. Mistoqsi jekk ux dizappunta tal fat li tedesko għazil ma' jkomplix ma' l-Greens u jinaqat ma' Birkekara, il president ta' Floriana Riccardo Gauċi għalli fil-ħajja specialment fil-futbol imut papa u jisiriħor. Tedesku kien inġib f'Malta speċifikament minn fl ta' żewġ id-disprazza il greens jizomu poston fil-Premier. l istagġun li għadda t eventwalment eventualment meċċa li l-Floriana għal-ħames post rispettabli fil-klassifika Premier. Intant Pol Zamit jista fil-jiem li ġajn jintensifika n negozjati ma falletta bil-possibilta li jsir koċ ta' s-siti għattin darba fil-karrera ta' koċing t Nippon it-kan mudwar il-futbol lokal jekkif l-avukat Mark Sant dal-ogdu nħatar uffiċalment prezident tal-klab tal-ija. Sant nħatar unanimament mil-membri waqt il-laqa ġenerali għan tal-klab li saret il-lum. Intant għada fl ewwel l ġdijt l-ex-prezident Charles Sherry mistenni jinħatar pala prezident onorarju tal-klab. Il-kontingent Malti se rappresenta l-Malta fil-lob tal-pejzi żar tal europa tal-aqda fit triq lejn l-Iżlanda. Il-kontingent u mamul minn madwar disajn persuna bejn atleti uffiċjali bi grup zaħir ħalla Malta l ħat fil-odu u bil-kumplament jibdew il-vjaġġ kmini wara nofsinhar. Kollox ġisa pajjiżi se jieħdu sehem għal dawn il lop bl-akbar numru ta' atleti ġejmi l lussemburgu u l-Iżlanda. Andorra u għal pajjiż blan qasammont ta' atleti. Malta se tuħu sehem faċar mi ħdax sportivi dawn il-logħob. L-uniku sport li fiħ maħt ta' ti' parteċipa sejkun il-volleyball. Għin l-edizzjoni memġi ċieppini bħad trap, dabbi trap u skoċ li juma sport li soltu jġibu midali għal-pajizna. Il-xef demissjon tal-kontingent se sejkun William Beck. L-atleta tal-Air Pistol Eleanor Bedzina seġġu ribban diramartija fi tal-ftu għin l-edizzjoni tal-lob tal li 16 l-edizzjoni minn mindu bdew jiġu organizzati. Avukat Inglis li specializza fil-liġi Amerikana għal li ju tal-fema li prezident tal-FIFA seb Blatter jista jiġi interrogat mill-FBI fil-im liġejin anki possibilment taħt arrest. Blatter għet jitqis mill investigatori bħala wieħed mill-individwi li jistaw jitfu ħafna dawl u aktar ħil fuq l allegati każijiet ta' korruzzjoni li involvu miljoni ta' flus meħuda minn individwi brabta mal-FIFA f'dawn l-axħar 20 sena. Intant fil-program tal-jela kontrattak, diskussa u analizzata situazzjoni FIFA, banalizi dettaljata ta' kif marru l-voti favur Blatter u sejġri minissa l-Quddin. Dan il-program ta' għabbet tal-axħar għal dan l-istagjon intervisti ma' Alex Kalleja, prezident ta' Pembroke, Raymond Colombo, uffiċjal ta' San Juan u Edward Mizzi, uffiċjal ta' Kirkop United. Aktar kmin il-lum, Arsenal organizzaw l-Open Bus Parade wara s suċċess tal birax fil-finali tal-FK. Arsenal fil-finali erbu li l-Astin Villa bliskorta erba bxej u l-lum daru f'din il-parata fl-inħawi tal-Emirates Stadium. F'temp muġdaq sant favorevo li l ta' Arsenal xorta ħarġu bl-luf biex iċelebraw dan il-sucċess. Bil-rebħa tal-FA ta' din il-sena, il-Gunners saru l-ewel klap inglis li rebaħ 12 darba din il-tazza prestigjuzi. Il-ċampion Spanjoli Barcelona rebħu il dabil dan l-istagjun me ta' s sib fil-axija Rebħu t meta fil-finali elbu l-Atletico Bilbao bl-skor ta' tlieta bujed. Al-Barsenola fetax l-skor Lionel Messi dan il-gol kapolovur fl-20 minuta. Wara Neymar għamilom t xejn fil-37 minuta. Iġ Barcelona għacċertaw mill-reb tal-Kopa Derrej me ta' mluwom t-li tabxej ta' Lionel Messi fit-tini ta' sima għal Bilbao skorja Inaki Williams għal skor finali ta' klita bujħed. Barcelona is selabu fil-finali tal-UEFA Champions League na' risip kontra Juventus Berlin. U fil-Franza, Paris Saint-Germain rebħu kol tazza tal-pajis meta ta' fil-finali kontra Augzer bi skor ta' UEFC. Irgħu wahdani tal-konfront skorjgħat min Edison Cavani li għetissema li s-seħali li l-pariġini fil ġemat liġejin destinazzjoni possibli Return fil-Italija. U tazza oħra domestika mirbuħa kienet dik il-biraħ ta' Wurzberg li rebħu tazza ġermaniza. Fil-finali ta' DFB Cup, Wurzberg rebħu l-Borussia Dortmund li ta' 3-1 sa' biex Dortmund selmu li koċ Jürgen Klopp telfa flakħar loba tijaw. Il-gows fil-finali għal Wurzberg skurjawhom Luis Gustavo, Kevin Debrun u Bazdost li rispondew għal vantaċ inizjali ta' Borussia li k fil-vantaċ permezz ta' Obama Jank. Futbol fl-Italja, serja, fit-taliħnilu n-temmet il-loba Caglieri u Dineze. Fil-fat, għawnek kena ir-rebħa għal-Caglieri kontro Dineze bl-iskorta erba-dicmita. Intant il-lejla setta sebolobit fejn iġi fit mimul l-kampjonat ta' dan l-istaġun, bil-lobit kolla jibdew fit disa neqsin kward. Lobitum umma Fiorentina kjevo-Voreona, Inter Empoli, Roma, Palermo, Napoli-Lazio, Sampdoria, Parma, Sassuolo, Genua u Torino kontra Cesena. Lura miġi ta' sċena lokali, n ta' Rabatejġak si ċelebrat l-40 sena mitu iftaħħa. Rabatejġak n kienet fundata ezzatament fil-1995 għu l kollegi ta' Santa Gata fil-Rabat stess taħt li sem Rabat de Piro. Kienu propju l brothers sa' din l-ordni religjuza li waqfu youth center illi li fiħ kienu jipratikaw disċiplini sportivi differenti. Fos dawn kien iġi i-pratika u koll il-futbol. Fos diversi attivitajiet li ġew organizzati sabiex kunu ċelebrat l Sare zjara President ta' Malta, fejnatat donazzjoni għall-istrina unx tara apparat tal-ejidi li ġi installat fil-ground ta' rabat fil -raba imtarfa Motorsport, MotoGP il-lum sar il-Grand Prix tal-Italja. -e -e. Daniel Bohagġar għandu dettali is sewwieq Spanjol Jorge Lorenzo b'mutur Yamaha id-domina l-Gran tal-MotoGP. Din ir-rebħa l-Ispanjol komplajna qas ma mal-lider tal-klassifika Valentino Rossi għal sit punti. Għal Jorge Lorenzo din kienet it-tielet rebħa infila. It-Taljan Andrea Annone b'mutur dukati u kol ferraħ l supporters numerużi fit-ċirkwi Taljan bit post, wara li beda t-telliqa mill-pole position. Il-veteran Valentino Rossi kellu jikkuntenta bit-tielet post għal kemm kellu wirja mill-laqwa meta beda t-tellaq niftakru mit-tmin post. Bekk issa Rossi għandu 118 punt fil-waqt Holger Lorenzo jinsab fit-tini post kif il 112 punt. Il-ċampjon prezenti Mark Marquez ikraxa sid dawri t-tmin meta mit-13 post kien telaq t post fi spazju ta' zewġ dawri. issa jinsab fil-ħames post overall 69 punt. It-telliqa li mis s sirf Barcelona fl-14 ta' ġunju. Intan la fil-mototlieta jirbaħ Miguel Oliveira li sal l-ewel Portugis li għat rebaħ telliqa fil waqt li tito rabat ta' Spanja rebaħ telliqa tal mototlieta Din kienet l-ewel rebħa għal-sewq Spanjol dan l-istagġun. Nal u ta' z l-assenza ta' tġiet tal-ola klasi l-aktar tġiet mis-senjalum u rofsin fil firmarsa jienu wahda tal-kolob u t-tnejn tatro tal-klassi gold. Kenit vella. Taħt il-gwida tal-ġoki Michael Sultana, il-ġermaniż Timolin, rebaħ l-uniku t tal-Gallop li saret il-ħat wara nofsinar fil-Marsa. Din kienet fuq distanza ta' 1750 metru u ġiet organizzata bħala parti min 27 ta l tal l-istaġun fuq disa t it il tal-Gallop fija kena l-Timolin ta' Michael Sultana jħalli kollox xa dritta finali, l ewel rebħaw kol ta' sena u id il Angliza, Sweet Angelica ta’ Malija u fit-telet post. Ki art taħt il-gwida ta' Sara Borċ. Dak li huwa tiġrid ta' trot fl-assenza ukoll ta' tiġrid mill-ogħla klassi illum u waqt u 27 laqgħa ta' l-istaġun spikaw l-aktar żewġ tiġrid tal-klassi Gold. Dawn fuq distanza ta' 2640 metru intrabħom sin ta' James Karabot liħal l rebħa Malta u minn qol id-difen ta' rod nigat bl-ewwel rebħa staġunali. Il-kumplament ta' rebiħa li kellna l-ewwel tiġrija tal-klassi Copper Dreamed Victory u Jason Zara. It-tieni ġrija tal-klassi bronze il-filmat taħt taraw bħalissa, suċċess għal-kard de Bureġard ta' Martin Fenek. Fil-għant li t-ġrija uħra tal-klassi bronz ta' rassuċċess ta' Paco, fil-dejn Christian Sherry, Tibi's Memories u Redent u l ħames t mill-istess klassi, fil wat li s-seba t tal-klassi Silver tintrebaħ minn Reprise riba ta' Rodney Gatt, Razer Shadow u Nathaniel Barbara jibħu l-axar t tal-ġurnata diem tal-klassi Silver. Saretu kol t tal-Pony Chatland, misjuqa minn fal brebħat Murant She's a Lady ta' Darnil Colombo bizzu jmenġu timla -ah ħbari sportivi għal-lejla, grazie tal-attenzjoni u